Kif aħna ħbib nispera li tinsabu tajbin, il-video ta' ġurnata tal-lum ser ikun tiwieġeb domanda waħda. Antonello, x'inhu jistenna mill-Inter għall-istaġun 2020-2021? U risposta hija waħda diretta darba minn s-sinqot ndur wara l-lewża u se nieħu kol ir-responsabilità ta' dal-ħanajt. L-Inter dis-sena trid tirbaħ tazza bil-fors. Minar skużi, minar għalixijiet, minar uff, minar if, minar minar ux, minar jibda skuża. Jew il-lik, jew il-Kopp Italja. Jelli interessani ju li f'Mejju li ġej għalmenu nara li l-kaptan tagħna Handanovic jagħmel hekk. Jekk jien minn issa nara l-Handanovic jew li xi plejer tesserat mal-Futbol Club Internazzjonali Milano dis-sena jagħmel hekk, għalija dan l-istaġun huwa falliment. It-tim qiegħed hemm għadu qed jinbena u qiegħed jinbena skont l-eżiġenzi ta' Conte li fil-fema tiegħi huwa l-ewwel wieħed li issa m'għandu ebda skużi għaliex jekk kemm il-darba nfallu dan se jkun ukoll tort tiegħu. Jiġifieri dis-sena irridu tazza anke ħabba l-fatt ukoll illi se nkunu ġajna 9 snin minn ma nollu bikkerin u għall-istorja ta' tim glorjus bħal l-Inter 9 snin huma ħafna. U t-tieni xatna x'impattu d-disfatta illi kellna f'Kolonja ftit tal-ġimgħat ilu illi orajt għaddiet imma l-unika mod kif nistumpattu ta' dik id-disfatta huwa li nirbħu tazza dis-sena. Mhux se nsemmi l-Ewropa għaliex fehm Champions League relattivament hija impossibbli biex neħdu għall-Inter. Wistimijiet li huma aħjar minna. Biss fl-Italja dis-sena għandna l-opportunità illi niġġildulhom il-Juventus u niġġildulhom sew. Fil-Kopp Italja forsi ġiet kontrina l-fatt illi Milan u Juventus ġew fin-naħa tagħna, imma mbagħad għandek in-Napli, għandek ir-Roma, għandek il-Lazio fin-naħa l-oħra tal-Polza li jekk naslu sal-finali mbagħad definittivament se nkunu bħala favoriti. Allura għaliex m'għandniex dis-sena naspiraw li neħdu tazza. Ħut interessi. Dis-sena ma nistgħux nispiċċaw b'0 titoli. U it-tim nemmen li għandna tim b'saħħtu biex nagħmlu għad id-darba. Iva fuq wara għat jidher timxi movimenti u guys jiena bilt li jitlaq Godin veru imma mhux li jitlaq Skriniar f'Ġoħalla vera li d-difiża bit li tamiex il-forte tal-Slovak imma għandna bżonnu daqs il-ħobs u Devri u Bastoni jridu jkunu titolari mhux bħalma ħajġri nhar il-ħadd hemm ir-riskju li nippreżentaw irwieħna b'Kolarov Kazarkati titolari u iżjed Ranokja b'dak ħadd iġġieled għal-lig. Anyway, nofs il-ground mbagħad issa ħaħna l-akwista Vidal, plejer li rid Conte u li tajb ukoll nirringrazzjalkom li vvotajtu għal dak is-survey li bdejna nagħmlu fuq Instagram fuq il-laqam tiegħu illi il-laqam li ħantuħu jkun appuntu turu l-lager, l-laqam li jixraqlu. Kolarov l-esperjenza u s-set pieces tiegħu jistgħu jkunu utli għalkemm jiena ma qbilx ma dat trasferiment. Sfortunatament se jerġa' jitfaċċa ma' wiċċna l-14 u kif diġà qedlu wkoll il-bira fuq Instagram l-unika mod kif nista' naħfirlu jew nsemmih bismu matul dal-istaġun huwa li jrebbaħni iż-żewġ derbis u l-Scudetto mill-bqija he can go and fuck himself, excuse my French, għax jiena wkoll ma dak għandi kont miftuħ fil-lant internazzjonali, dik il-famuża semi-final Kroazja-Ingilterra tal-World Cup ta' Russja 2018. Jiġifieri għandu ħafna xjuri l-14, issa jista' jkun jitlaq Brozovic u jiġi Kanté. Jekk jiġi Kanté nkunu ġibna Muntun, ma nixtiequx jitlaq il-Brozo, imma mill-lider l-eżiġenzi tas-suq qegħdin jeżiġu dan barra minn hekk ukoll nisperaw li Sensi saqajh ma jibqgħux iżjed tal-kristall għaliex nemmen li huwa plejer li jista' jkun utli ħafna kif rejna wkoll man-Nazzjonal, Barella, Spidipizza. Personalment nixtieq li nżommu l-Nangolan għaliex ukoll nemmen li jista' jkun plejer se jkunu utli fil-kawża. U mbagħad
Il-problema bħalma ġas tisimgħu ningerger hija li milli jidher l-ewwel isem fit-team sheet ta' Antonio Conte serġa' jkun Gagliardini u wara l-ħsara li għamel is-sena l-oħra. Anyway, quddiem Lautaro żammejnieh, Lukaku jidher motivat, Sanchez issa forsi ma' Pinamonti nġibu forsi striker ieħor, Dzeko Ġiru, imma insomma qed insemmi elementi li huma validi biżżejjed biex niġġieldu għal kampjonat mingħand għal din is-sena u nevitaw li l-Juventus jagħmlu l-10 leagues konsekuttivi. Għandna skwadra tajba, kapaċi nikkompetu lil Juventus, nafu li ħajkonna l-oppożizzjoni tar-referis u tal-VAR ma dik ormai huwa fatt magħruf għalhekk ma tantx nitkellem fuqu. Ragazzi, mister, dis-sena ma niskużi, speċjalment inti Conte, m'għandek ebda skuża dis-sena, irridu tazza. Se jkollok it-tim li trid, jien minn ħatijaj se nibqa' nibbekkjak, imma trid iġġib tazza dis-sena. Qabel ma nagħlaq, il-formazzjoni inizjali fil-fema tiegħi as it stands għandha tkun din. Handanovic, Bastoni, Devri u Skriniar, Hakimi, player li naħseb s'issa wara kwist li ġibna, Brozovic jew Vidal, Barella u fuq ix-xelluk jiena lissa nibda l-Ashley Young. Wara l-ponot minn ebda skuża Christian Eriksen, minn ebda skuża Christian Eriksen, minn ebda skuża Christian Eriksen, enfasizzajta għal raġuni din. U fuq quddiem il-Barri u l-Ħanżir, Martinez u Lukaku. Għalissa naqaf hawnhekk, inkitbu sew fuq l-istazzjon ta' YouTube għal kontenut bħal dan, klik u nfakkarkom ukoll li nhar is-sibt se jkollna żewġ videos, wieħed tal-Grand Prix ta' Russja li se joħroġ eżatt wara l-provi ta' kwalifikazzjoni, ftit momenti wara l-provi ta' kwalifikazzjoni, u l-video tal-analiżi Inter Fiorentina li ħarroġ ftit wara Inter Fiorentina, l-daqstant tinsewx tinkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube. Instagram għal dawk li huma Insta Stories, Antonello Sports Blog, klik. Seguna wkoll fuq il-paġna ta' Facebook għal kontenut ġurnalistiku li jista' jibda tiela wkoll. U id-drabi rari li jkollna ċans nagħmlu ftit live gaming fuq Twitch. Like ukoll il-paġna tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing illum ħajibda t-tieni kampjonat u nhar it-tnejn se jibda l-ewwel kampjonat li tiegħu jinsa nkun il-kummentatur għal daqstant il-paġna ta' Facebook jew ta' YouTube tagħhom jew ta' Twitch, klik hemmhekk ukoll. Good luck ukoll l-erba' sewwieqa li ħajkun qed jirrappreżentaw il-McLaren f'dan it-tournament u għal kwoti l-aqwa kwoti fejn jidħol futbol lokali, futbol internazzjonali u li tistgħu tilagħbu b'mod responsabbli ejabet.com il-sajt li miegħu jien qiegħed nikkollabora. Kif testu minn dan kollu, ħamlu li xjaten tridu. Is-serata tajba l-kulħadd ħbieb u bħal dejjem Forza Inter.